Anke jekk jintlaħaq ftehim, aħna spiċċajna vittmi għax qegħdin f'sitwazzjoni ta' stress kbir. Il-gvern ma tax kasna. Sostna dan student tal-MCAST li tkellem ma' Net News dwar kif is-sitwazzjoni preżenti fl-MCAST preokkupanti ferm. Bl-istudenti spiċċaw bi stress kbir minħabba li spiċċaw iżolati wara li l-gvern baqa' jwebbes rasu mal-letturi tal-MCAST rigward ftehim kollettiv kif jixraq. Dan l-istudent li tkellem magħna saħaq kif spiċċaw f'sitwazzjoni fejn issa qed ikollhom ix-xogħol kollu f'daqqa b'xogħol u assignments tal-ewwel semester li jispiċċaw jaħbtu ma' xogħol li jrid isir għat-tieni semester. Dan b'detriment qawwi fuq is-saħħa mentali tal-istess studenti. Ġifieri aħna spiċċajna eżempju filgħodu għandek eżami ta' 3 sigħat u wara għandek 3 sigħat oħra lecture. Flok mur tistieħu tistudja l-eżami li jmiss. Jew tiġri bil-kontra jkollok il-lectures filgħodu u wara ġurnata sieħa lectures għandek eżami filgħaxija wara nofsinhar. Ġifieri aħna spiċċajna li flok nistgħu nifukaw passoltu fuq l-assignments biss jew fuq l-eżamijiet. Għandna kollox imbulġa f'daqqa, kulħadd testjat, deadlines hemm minnhom il-ħin kollu dejjem nestendu u mhux ħadd minnha ma jilaħħaq fil-klassi. Plus hekk issa ikollna clash bejn eżamijiet u assignments ta' semester 1 li suppostinna leħlisnihom ma ta' semester 2. Intantu kompla jispjega dwar kif l-istudenti spiċċaw vittma f'dan kollu u saħansitra jiddeskrivi s-sitwazzjoni fl-MCAST bħala waħda mħawda. Bl-istudenti minflok bil-ħinijiet allokati għall-istudju spiċċaw bl-eżamijiet f'nofs ġranet imballati bil-lectures. B'riżultati li ħafna studenti spiċċaw f'sitwazzjoni fejn lanqas biss għandhom ċans jistudjaw u jlestu l-assignments meħtieġa. Bl-istudent jisħaq magħna li bosta studenti fl-MCAST din is-sena spiċċaw f'sitwazzjoni fejn qed jaqtaw qalbhom mill-vjaġġ akademiku tagħhom. Saħansitra buħud mill-istudenti spiċċaw waqgħu il-kors tagħhom u temmu l-istudji minħabba din is-sitwazzjoni. Ma kull student li titkellem kulħadd jgħidlek l-istess ħaġa li mhux ilaħħaq għandha ħafna stress, hemm ħafna li titilfu kull upbeat ta' skola. Dik il-drive li kollu student li imur għal-lectures, jagħmel l-assignment u jitfall effort fihom. Għax qed isir kollox bla doċ, kollox ta' malaj, kollox bi-stress, kollox deadline close ħafna ġiri naf jekk għandek assignment li stoltu tagħmel xahar sħiħ biex tagħmlu. Kissa spiċċajna li f'4 ijiem titlisti assignment. Min-naħa tiegħu rringrazzja lill-letturi tal-għajnuna li qed jipprovdu anke minħabba li dan l-istress bil-barax ta' xogħol f'daqqa qed ibagħtuh ukoll il-letturi mal-istudenti. Dan minħabba gvern li xaħħaħ mal-letturi u tawwal kemm felaħ dan il-proċess fil-waqt li abbanduna għal kollox l-interessi tal-istudenti tal-MCAST. Lectures fl-ebda ħin laqtajni jom qabel u waqqas issa. Il-lectures ma dejjem imxew ta' nies kollha kemm huma u spiċċaw fis-sitwazzjoni bħalna b'ħafna stress ta' xirdu jikkorġu kollox f'daqqa, irdu joħorġu jagħmlu l-karti tal-eżamijiet kollha f'daqqa, ġifieri bħalhom huma stressjati. Aħna bħala studenti ma ħoss nimxew fer fuqna għax aħna spiċċajna tinbagħtu ħabba gvern li ma semax lill-istudent aħna għadna nipprotestaw. U provajna nsemmaw leħinna kemm nistgħu bil-limitazzjonijiet tagħna bħala studenti. Però konna u għadna fl-istess ilma, ġifieri okej, id-direttivi min-naħa tal-MBT twaqfu imma l-istess fuqna ġi ġistanna kollox aħna l-istudenti. U għalaq billi appella lill-gvern sabiex jagħti widen lill-istudenti li jsir jew ma jsirx il-ftehim mal-letturi spiċċaw vittma f'dan kollu b'detriment għall-futur u s-saħħa mentali tagħhom.